Matul din is-sena kienet jiġi installat lift kull ġimagħtejn fi blokok ta' appartamenti tal-gvern madwar il-pajjiż biex titjib il-ħajja ta' mijiet ta' familji li qed jgħixu fihom ħafna minnhom anzjani. Tul is-snin gvernijiet laburisti ta' snin 70 kienu investew bil-kbir fuq sma ta' djar kbar li taw residenza lil-eluf ta' familji li ma kinux jifilħu jħallsu biex jixtru fejn joqogħdu. Aktar madda żmien il-popolazzjoni li kienet tgħix f'dawn il-blokok bdiet tikber fl-età u t-turġien kienu qed isiru sfida ta' kuljum għal dawk li issa saru anzjani. L-awtorità tad-djar ikkonfermat ma' One News li din is-sena biss bejn Jannar u Settembru li għaddew ġew installati 34 lift f'lokalitajiet fi 15 lokalità differenti. Dan ifisser li sa Settembru sar investiment ta' aktar minn 1.2 miljun euro f'installazzjonijiet ta' liftijiet. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdès qal ma' One News li dan l-investiment mhux biss qed itejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti, iżda qed jagħti wkoll dinjità akbar lil dawk l-anzjani u persuni b'diżabilità li għal snin twal kienu jiltaqgħu ma' diffikultajiet biex jidħlu joħorġu minn djarhom. Tenna li dan il-programm ta' installazzjoni ta' liftijiet se jkompli matul is-sena li ġejja bil-gvern impenjat li jkompli jindirizza kull blokka fejn hu possibbli biex ħadd ma jibqa' magħluq bejn erba' ħitan minħabba nuqqas ta' aċċessibilità.